Natukom il-lejla it-tajba nilqowkom għal din ix-xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arbawdex fejn bħal kull nhar ta' ħadd se nwaslulkom il-lezzjo divina mill-Vanġelu ta' dan il-ħadd li l-Knisja x-Xandar li huwa l-Vanġelu tal-ħames ħadd ta' matul is-sena. Illum Patri Marcello Ghirlando Biblista jagħmel ir-riflessjoni fuq is-silta tal-Vanġelu għalhekk kif tistgħu taraw diġà fuq l-screens tagħkom ejjew nagħtu bidu għal dan il-mument ta' talb u smigħ tal-kelma ta' Alla. Flimkien ma' Patri Marcello. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-mulej ma'kom. Missier Qaddis nirringrazzjaw tal-li ġbartna flimkien il-lejla madwar il-kelma tiegħek. Għatina l-istess xenqa l-kelma li kellu l-poplu li mexa warajk. Għatina l-istess fiduċja fil-kelma li kellu Pietru fil-Vanġelu tal-lum. Għamel il-kelma tiegħek tkun għajn ta' dawl, ta' fejqan u ħelsien għalina l-kol. Missier, imlina għalek bl-Ispirtu tiegħek u dan nitolbuh bl-istess Kristu Sidna. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. Darba il-kotra bdiet tros fuq Ġesu biex tisma' il-kelma ta' Alla. U kien qiegħed f'xatt l-għadira ta' Ġenneżaret. U ra żewġ dgħajjes qegħdin max-xatt. Is-sajjieda kienu niżlu minn fuqhom u kienu qegħdin jaħslu ġbiek. Tela fuq waħda minnhom li kienet ta' xmun u talbu jaqla kemmxejn il-barra mill-art. Imbagħad għad bil-qiegħda u beda jgħallem lin-nies mid-dgħajsa. Meta temm li kellu jgħid, qal lil-xmun: Aqdef il-barra fil-font u kalaw ix-xbik tagħkom għas-sajt. Wieġbu xpun u qallu: Mallem, għamilna lej sħiħ nitħabtu u ma qbadna xejn. Imma la qiegħed tgħid int ħankala xbik. Hekk għamlu u qabdu kotra hekk kbira ta' ħut li xbik tagħhom kien għoddu inqasam. Għalhekk għamlu sinjal lil sħabhom li kienu fid-dgħajsa l-oħra biex jiġu jgħinuhom. Dawk ġew u imlew iż-żewġ dgħajjes hekk li għal ftit ma għerqux. Xmun Pietru kif ra dan inxteħed f'riġlejn Ġesu u qallu: Tbiegħed minni mulej għaliex jiena raġel midneb. Għax baqgħu tassew mistaġba kemm hu u kemm dawk kollha li kienu miegħu għal dik il-qabda ħut li qabdu. U hekk ukoll ġralhom Ġagbu u Ġwanni u lied Żebedew li kienu sħab xmun. Imbagħad Ġesu qal lil xmun: Tibżax, min issa l-qudiem tkun taqbad in-nies.
Meta mbagħad resqu id-dajjes mal-art, telqu kollox u marru warajh. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Inti triu l-ħajja, inti l-verità, inti li tmexxini lejn il-libertà, inti li għażiltni biex nimxi warajk, u nitalem minnek nagħmel dak li għalaj rid li tibqa' fija u jien nibqa' fik, ħalli nġorok dejjem ġo fija. Inti kont li għażiltni mhux għażiltek jien, tartni biex tibgħatni x'għandek kull imkien, fuq il-pala ta' idejk ismi naqaxt, wetni li waħdi inti ma tħallini qatt, kemm il-darba ejjejt u ħarabt inti ma tlabni qatt, u bħaj dejjem tiġri warajja. Eġġeġint lill-qalbi bħal ħuġi ġannar, biex intir bil-ħeffa ma' sinjal ta' jdejk, meta nkun qudiemek bħal sin waħla fik, lest biex nisma' kelmtek u bil-qalbi mmur nagħtik, nixed quddiem ħuġi li Alla intħaj, li fek Alla toħra ma' hemmx. Nixtieq nirringrazzjakom l-ewwel tal-preżenza tagħkom il għaliex ximdiet niżla dik ix-xita war l-ofsinhar qed illejla l-bankijiet sejjer. M'hemmx ma kellix fiduċja fikom. Grazzi tal-preżenza tagħkom u grazzi tax-xenqa kbira illi rawwimtu fikom bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis għall-kelma ta' Alla. Forsi kważi tippretendu illi niċċentra din il-lezzjo divina fuq il-persuna ta' Pietru, il għaliex qisu bħal donnu l-personaġġ prinċipali tal-Vanġelu ta' dan il-5 ħadd ta' matul is-sena. Imma aħna nafu li Kristu huwa dejjem iċ-ċentru tal-Vanġelu, u għalhekk ippermettuli nintroduċi ir-riflessjoni fuq il-Vanġelu billi nitfgħu il-ħarsa tagħna fuq Ġesu li huwa l-ewwel wieħed fil-Vanġeli li jiġi ppreżentat bħala imnebbaħ mimli bil-preżenza tal-kelma miktuba ta' Alla. U dan għalija jidher ċar fil-kuntest tal-Vanġelu skont San Luqa, fid-diversi siltiet li nsibu qabel din is-silta li għadha kif ġiet imxandra lilna. Ma nistawx ninsew li anki Ġesu trawwem fil-kelma ta' Alla, niżżel, ħanuża kelma ta' San Pawl li toġobni ħafna, niżżel eruqu fil-kelma miktuba ta' Alla. U forsi hawnhekk għandu ħafna mertu San Giuseppe għaliex skont il-konsuetudni ta' żmien kien responsabilità tal-missirijiet qabel ma tfal imorru fil-bejt midrax fl-iskola tas-sinagoga tar-raħal ta' Nazaret fil-każ ta' Ġesu jitalmu l-kelma ta' Alla għaliex il-kurrikulum kien it-Tora, il-kelma ta' Alla. Kien mertu ta' San Giuseppe u xekk illi milli jidher wettaq sewwa
l-irwol tiegħu illi jifforma anki il-personalità reliġjuża ta' Ġesu, il-fidi ta' ċkejken, ta' tfajjel u ta' żagħżugħ Ġesu. Għarfien tal-kelma, ovvjament li mbagħad Ġesu kabbar fl-iskola tas-sinagoga, għarfien tal-kelma li mbagħad sar il-pern tal-ħajja ta' Ġesu meta San Luqa jirrakkonta Ġesu rċieva l-Ispirtu Santu fil-mument tal-mamudija ta' Ġwanni. Meta Ġesu jiġi, ħanużaw il-kelma teknika, ikkonsagrat bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Nistgħu nimmaġinaw mingħajr ma ngħidx ereżija, nispera almena dejjem, nistgħu nimmaġinaw li dak Ġesu li fl-umanità tiegħu jirċievi l-milja tal-Ispirtu Santu, minn dak il-mument il-qudiem aktar u aktar il-kelma talla issir il-qawwa illi tmexxi il-ħajja kollha tiegħu. U qabel ma jasal għal din is-silta San Luqa din jikkonferma fejn naf jien. Aħna nafu kif jirrakkonta dejjem San Luqa illi wara l-esperjenza tremenda tal-Ispirtu tal-imħabba Alla fix-xmara Ġordan waqt il-mamudija tiegħu, Ġesu jgħaddi dak iż-żmien dawk l-40 jum fid-deżert fejn jiġi imġarrab mix-xitan. U intom tafu illi meta l-Evanġelisti Luqa fil-Kastana jirrakkonta it-tiġrib ta' Ġesu fid-deżert, għal darba, darbtejn, tlieta nafu kif Ġesu joħroġ rebbieħ, jew forsi b'mod aktar sempliċi, nafu kif Ġesu jirribatti it-tiġrib tax-xitan. Dejjem jagganċja ruħu jirreferi għal qawwa tremenda tal-kelma ta' Alla. Għax hekk hemm miktub fejn naf jien illi m'għandekx iġarrab lil mulej Alla tiegħek, għax hemm miktub interessanti ħafna, ġifieri Ġesu diġà jippreżenta lilu nnifsu bħala l-bniedem tal-kelma. Il-kelma magħmula bniedem, immanki bħala l-bniedem tal-kelma miktuba ta' Alla. Terġaw tgħid għal darba darbtejn San Luqa jinsisti fuq dan Ġesu immexxi kompletament mill-kelma ta' Alla. Fejn naf jien, jekk inġibu quddiem għajnejna id-diskors li jagħmel Ġesu f'Nażaret imsejjes fuq il-kelma ta' Alla, fuq il-kliem tal-profeta Eżajija, l-Ispirtu tal-mulej fuqi, għaxu ikkonsagrani, mbagħad dik l-omelija tremenda, short and sweet, u xek, illi Ġesu jgħaddi din il-kidba saħħet illum intom u tisimgħu. Jew nistgħu nġibu quddiem għajnejna l-istaġib tan-nies quddiem il-kelma ta' Ġesu moddija b'awtorità. Dik il-kelma li kienet saret l-aġna tal-ħajja tiegħu, Ġesu jgħaddija b'awtorità tant illi jirrakkonta San Luqa u mhux San Luqa biss, illi f'dak il-moment il-qawwa tremenda tal-preżenza u tal-kelma ta' Ġesu toħroġ għad-dawl spiritu ħażin, dak ir-raġel imxajtan illi ma jistax, x-xitan ma setax jinħeba quddiem dik il-kelma mogħtija b'awtorità, quddiem dik il-kelma mogħtija b'qawwa tremenda minn Ġesu, tant li kellu joħroġ għad-dawl x'għandi x'naqsam, x'għandna x'naqsmu miegħek. Ġesu ta' Nażaret, jien naf minn int u l-qawwa tal-kelma ta' Ġesu iskot u oħroġ. L-istess qawwa illi mbagħad tidher fil-fejqan ta' il-mara ta' Pietru u tal-fejqan ta' tant nies illi ġabu il-morda tagħhom quddiem Ġesu. Qed ngħid dan kollu biex nifhmu il għaliex in-nies mbagħad
kienet ħankun naqagof tiġġennen għal-kelma ta' Ġesu, jew biex inkun aktar mild u xek kif ngħidu aħna minn taslima. Kienet tissaħħar għal-kelma ta' Ġesu u aħna nafu kif il-Vanġeli dejjem, anki l-Vanġelu tal-lum jibda propju b'hekk. In-nies kienet tħalli kollox biex tissaħħar għal dan Ġesu kelma, għal dan Ġesu illi tant kellu kelma qawwija. Kelma kapaċi issabbarhom, tiftħilhom qalbhom biex iduqu l-imħabba tremenda li l-Missier Alla kellu għalihom, għalhekk kienu jissaħru għall-kelma ta' Ġesu. Il għaliex ma kienx idewwaqhom l-aridità tal-liġijiet tal-iskribi u tal-rabbini tagħhom, imma kien iddewqilhom xi ftit jew ħafna l-imħabba ta' Alla għalihom. Kienu x'kienu, kienet x'kienet is-sitwazzjoni tagħhom. U ovvjament il għaliex dik il-kelma mogħtija b'awtorità bajnejhom stess kienu jaraw li kienet kapaċi tfejjaq il-mart fiżiku, tbiet l-ispirti il-ħżiena, tagħtihom verament tama ġdida, turihom verament illi Alla iħobbhom. U dan iwassalna l-ewwel xena tal-Vanġelu tal-lum, ħalli ma nagħmilx ħafna diversions, ħafna bypasses. Għall-ewwel xena tal-Vanġelu tal-lum. Din il-folla tross fuq Ġesu. Jien qed nidħak imma għandi raġuni għaliex mhux l-ewwel darba illi l-Evanġelisti jfakruna f'din il-folla tross fuq Ġesu. Ħalluh bla nifs kważi kważi, kulħadd irid jisimgħu, kulħadd irid imiss imqartar fil-mantar tiegħu il-mara li kellha tnixxija tad-demm. Folla immensa tross fuq Ġesu, tant illi Ġesu għal diversi raġunijiet, imma forsi anke għal raġuni prattika, f'xatt il-baħar, f'xatt l-għadira tal-Galilija, jitlob lil Pietru jisliflu id-dajsa tiegħu. Skont ir-rakkont kienu diġà daħlu mis-sajt, kien filgħodu, allura nimmaġinaw, kienu qed jaħslu xbiek sajda falluta il għaliex aktar il-qudiem Pietru jilmenta illi wara lejl sieħ ma kienu qabdu xejn, imma Ġesu jitolbu id-dajsa tiegħu, id-dajsa ta' Pietru. U jien nimmaġina li Pietru di ma sabiex bitqila biex jagħmilha, ila li ovvjament quddiem dawk in-nies kollha u xi kelma tal-imgħallem kienet diġà daħlet fil-qalb ta' Pietru. Ma joħodix bi kbira illi jislef id-dajsa tiegħu lil Ġesu. Illi San Luqa jgħidilna dettall xkejken imma sabiħ immens illi Ġesu qagħad bil-qiegħda fid-dajsa ta' Pietru. Intom tafu tissegwu dawn il-lezzju minn jaf kemm ilkom tisimgħu sirtu professuri tal-kelma l-grazzja tal-Alla, mhux hekk? Din il-minjira sabiħa li tisimgħu kull nhar ta' ħadd xi grazzja, għaż nafu xi grazzja hawn fid-djoċesi. Ġesu joqgħod bil-qiegħda xi għall-pożizzjoni tal-imgħallem. Meta Ġesu jiġi biex jgħallem dejjem bħal rabbini ta' żmienu joqgħod bil-qiegħda. Bħalma jagħmel pereżempju fil-Vanġelu skont San Mattew x'in jitla fuq il-muntanja biex jagħmel dak li aħna nsejħulu id-diskors tal-muntanja. Joqgħod bil-qiegħda, fetaħ fommu u beda jallimhom. U jien ipprovajt mhux l-ewwel darba ipprovajt nimmaġina din ix-xena. Ġesu bil-qiegħda fuq id-dajsa kemm il-barra mix-xatt tal-għadira
u nimmaġinaw dawn il-mijiet jekk mhux eluf ta' nies imdawrin ma' dik id-dajsa propju f'xatt l-Adira. Jien dejjem saqsejt li l-nifsi ħmerija din. Għax ma Ġesu ma kellux mikrofon, ma kellux speakers. Imma tant kien hemm xenqa li jisimgħu il-kelma li ma kienx hemm bżonn amplification. Jien nimmaġina skiet perfett f'dak il-mument. Tant kulħadd imxenna għal-kelma illi tiġa kien hemm l-amplification tal-qalb. Il-folla li tross imxenqa biex tisma il-kelma. Xena sabiħa. Immaġinaw, nerġa' ngħid, għax hekk nimmaġina jien skiet perfett tant illi fuq dik in-naqra ilma li kienet tifret lil Ġesu mill-poplu, il-vuċi tiegħu setet tgħaddi faċilment, tinstema u aktar milli tinstema tinżel fil-qlub tas-semmija tiegħu. Kemm dam jgħallem minn fuq id-dajsa ta' Pietru, San Luqa ma jagħtiniex ħin, imma jgħaddi għat-tieni xena. Meta lil Pietru jgħidlu issa. Erġitla fid-dajsa, għaqda fil-barra u kala iġbik. U nafu x'inhi l-ewwel reazzjoni spontanja ta' Pietru, almenu dik li qal bil-kliem, għax jien nimmaġina ħafna affarijiet oħra illi ma qalx. Mallem inna lejl sieħ l-istadu u ma qbadna xejn. Jien nimmaġinaħ minn moħħu għaddej, isma' inti forsi tifhem xi biċċanjama missierek ma strudaxxa, imma s-sajt ħalleh fidejna, int m'intix bniedem tal-baħar jew tal-Adira, inti inland, Nazaret, forsi xi pala u fis, xi naqral għaġix kabuċċiet, forsi tifhem hemmhekk, imma fis-sajt insomma. Imma anki Pietru, anki jekk forsi ma marx biex jisma' lil Ġesu il għaliex San Luqa jgħid li kienu medijin jaħslu xbiek wara lejl jistadu ma qabdu xejn, ma jien nimmaġina illi dik il-preżenza tal-imgħallem fuq id-dajsa tiegħu u xi kelma tal-imgħallem kienet diġà missitlu qalbu u jekk xi kelma tal-imgħallem ma kienitx missitlu qalbu, dik il-folla immensa ta' nies attenta tisma' il-kelma żgur li Pietru kienet impressjonatu. Mela iva, mallem, inna lejl sieħ, għamilna lejl sieħ u ma qbadna xejn, imma la qed tgħidu int inkala iġbiek. Araw xi ġmiel kemm hi sabiħa. La qed tgħidu int fuq il-kelma tiegħek. Araw xatt ta' fidi. Araw xatt ta' fidi. Li kieku kont jien ma nafx kemm kont nagħmlu dak l-att ta' fidi, ħankun sinċir ġifieri għax tant nirraġuna u nirrazzjonalizza kollox il-somma biex nitfa' saqajja fid-dlam da żmien naħsibha 3 darbiet mhux darbtejn. Imma Pietru imqanqal minn dik ix-xena tal-folla tal-imgħallem illi fost id-dajjes kien talab tik tiegħu la qed tgħidu int inkala iġbiek. U nafu x'jiġri. Ix-xena hija sabiħa immens. Ovvjament hija xena li tirrakkonta sajda mirakoluża, għax ġeneralment palma jaf kulħadd is-sajt hemmhekk kien isir bil-lejl meta l-ħut kien jitla f'wiċċ l-ilma, binar dik is-sħana u dak ir-riħ isfel, il-ħut jinżel fil-qiegħ u ma taqbad xejn. Imma fuq il-kelma ta' Ġesu Pietru jagħmel sajda mirakoluża. Interessanti li
jidħlu lura b'żewġ dajjes tant mobbijin illi għoddhom erqu, jgħid San Luqa. Immaġinaw dawn id-dajjes illi skont id-dajjes ta' żmien ma nimmaġinax li kienu żgħar, ma nimmaġinax li kienu żgħar. Issa x'tip ta' dajsa kellu Pietru ma nafx. Imma id-dajjes, l-unika dajsa li nstabet fl-arkeoloġija ta' taħt il-baħar fl-80s, fil-1986, jekk min nisbal, meta l-għadira tant kienet niżlet illi l-arkeoloġi bdew ħafru u sabu l-fdalijiet ta' nofs dajsa illi tlaqmet mbagħad illa li hija ta' żmien Ġesu, id-dajsa ta' Ġesu. Ma kienu żgħar. Issa Pietru ma nafx mezzi kellu, x'tip ta' dajsa kellu, imma ma nimmaġinax li kellu dajsa żgħira. La hu u lanqas Zebedew u wliedu Ġagbu u Ġwanni. Immaġinaw dik l-abbundanza ta' ħut li għal darba darbtejn San Luqa u ma jagħmilix għal xejn jgħid illi staġbu dik il-qabda kbira ta' ħut. Jien nimmaġina illi lanqas li kieku kienu jistadu bil-lejl ma kienu jaqbdu daqshekk ħut. Imma la qed tgħidu int inkala xbiek u daħlu dawn iż-żewġ dajjes tant illi Pietru kellu jitlob l-għajnuna ta' sħabu. Interessanti li Ġesu jikmanda lilu joħroġ, imma mbagħad il-frott tant kien abbundanti, is-sajda tant kienet abbundanti li Pietru kellu jitlob lil sħabu biex jgħinuh. It-tielet xena quddiem dik is-sajda, quddiem il-fidi tiegħu illi waslet għal tant frott, Pietru jħoss ix-xejn tiegħu. Qisu bħal donnu fem li kien quddiem xi ħadd straordinarju. Fem li dan Ġesu li mgħallem ta' Nazaret li saħħar tant eluf għal warajh u għal kelma tiegħu ma kienx bniedem kwalunkwe. Propju f'dak il-mument ta' abbundanza frott il-fidi ċkejkna tiegħu imma qawwija la qed tgħidu int inkala xbiek, Pietru ħass li kien jiena żarda ngħid quddiem id-divinità. Tantu hekk illi San Luqa jgħid illi Pietru inxteħet f'riġlejn Ġesu u tant ħass ix-xejn tiegħu illi qal tbiegħet minni mulej għaliex jiena raġel midneb. Li kieku ħass li Ġesu kien bniedem kwalunkwe la kien jinżel għall-rkub tgħih f'riġlejn Ġesu u lanqas kien jgħidlu tbiegħet minni għax jiena raġel midneb. Ħass ix-xejn tiegħu, ħass il-miżerja tiegħu, ħass id-dufija tiegħu. Ma l-mulej ma jħallina qatt nerqu fid-dufija tagħna x'propju f'dak il-mument x'in Pietru ħass ix-xejn tiegħu, il-miżerja tiegħu, Ġesu jażlu u jsejjaħlu għal warar. Tibżax, u nafu dil-kelma, nsibuha f'kull rakkont ta' vokazzjoni. Kemm il-vokazzjoni tal-personaġġi tal-Antik Testament, Mose, Ġosue, il-profeti, Isaija, Ezekiel, tibżax. Kemm il-personaġġi tal-Ġdid Testament, Marija, tibżax. Giuseppi, tibżax tieħu għandek lil Marija b'Martek. Pietru f'dan il-moment, tibżax għax minn issa l-qudiem tkun taqbad in-nies. Kemm sabiħa.
fil-Vanġeli sinottiċi l-oħrajn, Marku, Mattew, hija għandna l-istess ħaġa bi kliem ieħor. Imxi warajja u nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin. Mentri hawnhekk San Luqa jgħid tibżax għax minn issa l-qudiem tkun taqbad in-nies, kważi hemm sens aktar attiv ta' x'kellha tkun il-missjoni tal-Apostli, jiena nżid ukoll il-missjoni tal-Knisja. Taqbad in-nies, ittellaħħom mill-abbiss tal-kaos li spiss il-baħar kien simbolu tiegħu. Fl-iskrittura l-baħar ħafna drabi huwa simbolu ta' kaos, simbolu ta' dnub. Jiena nidħak xi kultant ngħid kienet il-miżbla talla fis-sens meta l-profeta jgħid u x'hekk nisimgħuha fir-Randan nixħet ħtijietkom f'qiegħ il-baħar, għax il-baħar kien il-miżbla, il-post tal-kaos, il-post is-simbolu tal-bniedem illi jgħix fih imma ma jax fejn hu sejjer, ma jax mnejn hu ġej, ma jax mnejn hu sejjer. Għalhekk imbagħad li l-apostli jagħmilhom sajjieda tal-bnedmin. Taqbad in-nies, tagħmel l-almu tiegħek bis-saħħa tal-fidi u fuq il-kelma tiegħi li taqbad li tella n-nies minn ħajja bla sens għal ħajja ġdida. Il-ħajja fi Kristu Ġesu. Xi ġmiel ta' Vanġelu. Ġesu kelma illi anqal il-fidi u li jsejjaħ lil Pietru, lil Ġagbu u lil Ġwanni biex ikomplu il-missjoni tiegħu. Saħna nafu li San Luqa dan jikdbu ħafna wara li seħħ u mhux għal xejn jitkellem id-dajsa ta' Pietru u d-dimu tiġa għandu l-Knisja, id-dajsa ta' Pietru. Id-dajsa ta' Pietru illi hija il-vuċi tal-kelma. Pietru u sħabu illi huma il-vuċi tal-kelma ta' Kristu u għam id-dajsa ta' Pietru illi tinstema il-kelma setana tal-imallem. Hija mid-dajsa ta' Pietru li tinstema matul is-sekli sal-ġurnata tal-lum, sa' din is-sekonda, illi tinstema il-vuċi tal-imallem. Jina tlabt ħafna f'kull omelija li għamilt il-bieraħ illum fuq dal-Vanġelu u għettilhom ejjew nitolbu għad-don tal-fidi fil-kelma. Għad-don li nkunu irraġonevoli xi kultant, li nitilqu mill-loġika tad-dinja biex nitlu fil-loġika tal-fidi. Għax qed tgħidu int mulej jiena namlu, għax qed tgħidu int jiena nobdi, għax qed tgħidu int fuq il-kelma setana tiegħek jiena nerġa' noħroġ unkala xbiek. Jalla l-fidi ċkejkna tagħna bħal ta' Pietru tagħti frott abbundanti.
Jew issa nagħlqu dan il-mument ta' smieħ bit-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek, tiġi ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema hekk ta' fl-art. Ħofna ta' klulum, għatina lum, għafrilna id-dubi tagħna, għafrilna id-dubi tagħna, bħalma l-kol nafru li l-min ħati għalina, la taħalix fl-ebda tiġri, iżel isna min kull deni, missierna. Il-mulej ma'kom Jekk ukoll. u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Rotu ħajli. Int għaddejt miexi maċtajta, mux biex tfittex xi jaref jewani, ġejt fittex lili, ġejt jisejjaħli. Mulej taris li fajnejja, bimħabba sint li semtijej, fxat la dira, tlat waraja jitajsa, biex warajk nsir sajjid tal-bnedmin. Int taf dak kollu li għandi, m'hemmx fit-tajsa, la fida u la xwapel, hemm biss ixbiki u x-xogħol ta' idejja. Mulej tħares li f'għajnejja, bimħabba li sint li sem tiegħi, fxat la dira, tlat waraja jitajsa, biex warajk nsir sajjid tal-bnedmin. Int għandek bżonn dawn idejja lejja tiegħi. U hekk naslu fit-tmiem din ix-xandira diretta mis-Santwarju ta' Pinu fejn wassalnilkom il-lezzju divina ta' dan il-ħamesħat fi żmien ta' matul is-sena. Ġesu illi kif għadda minn fuq ix-xatt tal-baħar tal-Galilija u wettaq dak il-miraklu u sejjaħ waraħ bħala sajda tal-bnedmin lil Pietru u l-isħabu hekk jagħmel illum ukoll kif smajna fir-riflessjoni ta' Patri Marcello jew aħna wkoll inwieġbu għas-sejħa tiegħu biex naqdfu fil-font għall-kelma tiegħu is-sajda tkun kbira. Naslu fit-tmiem billi infakrukom illi kull nhar ta' ħadd pas-soltu jkollna din il-lezzju divina li tistgħu issegwu minn dan is-Santwarju ta' Pinu fis-6:30 ta' filgħaxija, xandiriet illi għaddew minn ħadd tal ieħor tistgħu dejjem terġgħu tfittxuhom u issegwuhom fuq il-paġni soċjali tagħna il-Facebook u l-YouTube.
Il-bqija ma tfadlilna xejn li f'nirringrazzjawkom illi kontu magħna natukom il-lejla tajba.